Wasalna fit-tmiem ta' din il-vista pastorali u m'hemmx mod isbaħ kif ittemm din iż-żjara tiegħi hawnhekk fostkom milli niċċelebraw mhux biss l-Ewkaristija ma wkoll fl-Ewkaristija s-sagrament tal-konfirmazzjoni tal-Griesma kif ukoll is-sagrament tal-Ewkaristija stess ta' tqarbina tal-ewwel tqarbina. Il-Vanġelu tal-lum jallimna ngħixu. Għaliex jallimna ngħixu għax Ġesu jaf li l-bniedem faċli ħafna jimrat b'marda li tittieħed imma tittieħed ħafna. Bil-Grek imsejħa pleurexija, mhix marda tal-qalb dejn, laqas marda tal-moħħ, laqas marda tal-ġilda, laqas marda ta' xi organu intern, imma marda tal-bniedem kollu kemm hu. Il-marda x'inhi? Meta inti tpoġġi l-flows fl-ewwel post. U tafu għalfejn marda? Mod sempliċi ħafna. Għax meta tpoġġi l-flus fl-ewwel post u l-flows b'mod illużorju fi kliem ieħor jiġifieri idaħħluk qisu f'ħolma fil-fantasija li bihom tista' tagħmel kollox għaliex għax int għandek il-flows u s-soltu bil-flows tixtri, bil-flows takkwista, bil-flows u allura faċli tinsa min int. Faċli tinsa min int. Faċli tinsa li inti bniedem limitat, faċli. U timmaġina li inti Alla. Għalhekk Ġesu darba fil-Vanġelu qal jew Alla jew il-flows. Jew tħobb il-Alla, jew tħobb il-flows. Ma tistax tħobbhom it-tnejn flimkien. Ma tistax tpoġġi fuq il-quċċata ta' ħajtek il-flows. U hemmhekk joqgħod Alla ma joqgħodx hemm. Jekk jien inħossni Alla għax għandi, allura lilek se nqisek dubbina. Lilek mhux se nikkalkulak. Lilek nirrispettak jew le skont kemm għandek. U jekk m'għandekx, allura int ma tiswa xejn. Jekk għandek aktar minni, inti kompetitur tiegħi. Nibża minnek jew inkella ħan impika miegħek. Ejduli intom x'ħajja tkun dik. X'ħajja tkun dik. U din kienet il-problema ta' dan iż-żagħżugħani tal-Vanġelu. U interessanti għax Ġesu meta jistaqsih jekk jobdix il-kmandamenti ma qalux tħobbx il-Alla, tmurx il-quddiesa le. Qallu kif tistma'hom il-ġenituri tiegħek? Żibel. Kif tistma' il-sieħbek? Żibel. Jekk għalik il-flows huma kollox, ta' madwarek, żibel. Jekk huma l-iktar ħaġa importanti l-flows, mhux se toqgħod tara x'ħowk jew oħtok u x'ommok jew missierek u x'sieħbek ta' fuq ix-xogħol għandu l-bżonn le. Għax tħossok int Alla. Titlef is-sens ta' orjentament, ma tibqax tkun taf min int. U interessanti għax dan iż-żagħżugħ imur lura qalbu sewda. Għal meta jien impoġġi l-flows fuq nett tal-valuri tiegħi. U l-irwol ix-xogħol tal-parroċċa u biex tgħinna narfu tgħinna nifhmu illi Alla ma joħodlu ħadd postu. Jekk joħodlu xi ħadd postu lil Alla se nafġu. Jekk xi ħadd jieħu post Alla se ngħixu mdejqejn iktar milli diġà aħna. Jekk lil Alla se nwarbuh mill-ħajja tagħna, allura issir ħerba mis-soċjetà, ħerba. Kif sfortunatament kultant ikollna esperjenza tagħha. Però dan kollu nista' ngħid u magħkom nirringrazzja lil Alla, dan kollu nista' ngħid illi fil-parroċċa tagħkom u nixtieq verament tkun ratta ħaj lil Alla din il-quddiesa. Fil-parroċċa tagħkom, grazzi għalikom, grazzi għal dawk li jmexxukom il-kappillan flimkien mas-saċerdoti tagħkom bid-difetti kollha li għandna, aħna nies mimlijin bid-difetti bħal kulħadd. Imma grazzi għalikom il-koll mexjejn, inħoss li mexjejn u nixtieq verament inrotħar lil Alla għal din il-komunità sabiħa, għal din il-komunità illi ngħidilkom b'mod sinċir kif l-ewwel darba l-ħadd li għaddettilkom kemm jien kuntent li qiegħed nara hawnhekk il-faxex kollha tal-età.
Imma illum inkun iktar kuntent mill-ħadd li għadda għaliex għax naf li hija komunità illi qed tagħmel il-ħila kollha tagħha biex taħt il-protezzjoni tal-Apostlu l-kbir tagħna Pawlu timxi wara Ġesu. Hekk ftit ilu kont qed nitkellem maż-żgħażagħ uħud minnhom qegħdin hawn. U għedtilhom jien San Pawl jaffaxxinani, San Pawl jaffaxxinani. Għax dan fehem xi ħaġa minn Ġesu illi naħseb jien ma naf, jien immadni ma fimtix slu. Dan biex jgħid jien inqejs kollox bħala knejs. Ħdejn li nkun naf lill-Kristu biex dar il-Mediterran 4 darbiet. Mhux fis-sitwazzjoni tagħna tal-lum, to bir-Ryanair jew imma bil-problemi kollha li kien hemm dakinhar. Biex iwassal il-messaġġ ta' Ġesu, dan bil-fors li fehem xi ħaġa kbira illi jien għadni ma fhimx. Li jien inħoss li għadni ma fhimx. Imma żgur li fehem xi ħaġa kbira minn Ġesu. U din taffaxxinani, bellaħni. U allura ejja ħankomplu bħala parroċċa, bħala komunità nisranija, nimxu fid-dawl ta' Ġesu, igwidati mis-saċerdoti, gwidati minn ħafna lajċ impenjati. Hekk ħadd gost nara ħafna lajċ impenjati, kemm xi ħaġa sabiħa. Igwidati wkoll mid-dawl li jtina dan l-Apostlu kbir tagħna, imma tagħkom ukoll tagħkom ta' din il-parroċċa San Pawl. Hekk jalla din l-esperjenza tkun ta' injezzjoni ta' kuraġġ, ta' inkoraġġament għalina l-koll mod speċjali għal dawk li jgħinu lill-kappillan, jgħinu lis-saċerdoti fil-ħidma tal-parroċċa, jalla tkun għalina l-koll ta' injezzjoni, ta' enerġija biex nerġgħu nġeddu x-xewqa tagħna li nieħdu bis-serjetà l-fidi, inkomplu mixjin wara Ġesu u ngħinu mill-aħjar li nistgħu liż-żgħar tagħna b'mod speċjali biex huma wkoll jiltaqgħu ma' Ġesu kif iltqajna aħna. Jiena nħeġġiġkom biex tkomplu b'mod speċjali dawk li jistgħu. Komplu iffurmaw ruħkom, komplu morru laqdiet. Naf li hawnhekk hawn esperjenzi sbieħ tat tradizzjoni tal-għaqdiet mod speċjali tal-Legion of Mary, l-azzjoni kattolika, imma l-għaqdiet in ġenerali, il-lezzjo divina. Min jista' s'intendi ħadd ma jista' ngħidu kif inħadd għax kulħadd ikollu ħafna x'jagħmel. Imma għażlu li sija f'ġimgħa tgħid isma' ħammur nisma' xi ħaġa għalija biex inkun naqra iktar fil-paċi, biex ikolli ftit iktar għajnuna u sapport ħan ikkumbatti mal-ħajja kemm tkun xi ħaġa sabiħa. Jekk aħna niġġeddu u nkomplu nitħeġġu fix-xewqa tagħna li nkomplu nitgħallmu. U din żgur tkun sodisfazzjon kbir għall-Apostlu kbir tagħkom San Pawl, tkun sodisfazzjon kbir għas-saċerdoti għall-kappillan u s-saċerdoti tagħkom ma mhux biss, imma tkun ta' ġid kbir għal kull wieħed u kull waħda minnkom.